B'differenza ta' pajjiżi oħra Ewropej il-pagi f'Malta baqgħu b'saħħithom fil-pandemija. Dan ħareġ f'rapport tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Fi stqarrija l-Ministeru għall-Finanzi u x-Xogħol intqal li fis-sena tal-pandemija kien hemm impatt negattiv fl-ekonomija fuq il-pagi tal-ħaddiem Ewropej, iżda f'Malta l-pagi baqgħu b'saħħithom. Il-Gvern qal id-diversità fl-ekonomija Maltija għenet biex l-impatt negattiv jittaffa peress li ntlaqtu setturi bħal dak tal-ħwienet u t-turiżmu kawża ta' restrizzjonijiet minħabba l-imxija. Il-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Clyde Karwan irremarka li oqsma varji bħas servizzi finanzjarji, professjonali u l-kostruzzjoni kienu importanti biex l-impatt fuq l-ekonomija jitnaqqas. Skont ir-rapport tal-NSO il-pagi f'Malta u l-impjiegi baqgħu stabbli. Dan fl-isfond li n-negozji Maltin u Għawċin baqgħu joperaw minkejja li raw tnaqqis fil-profitti tagħhom konsegwenza ta' tnaqqis naturali fid-domanda minħabba l-pandemija li laqtet lid-dinja kollha. Il-Ministru Karwana fakkar li dawn il-figuri huma ċertifikat li l-Gvern li l-pakketti ta' għajnuna mħabbra matul dawn l-aħħar xhur, speċjalment l-għajnuna fil-ħlas tal-pagi magħrufa bħala l-Covid Wage Supplement qed iħallu il-frott tagħhom u qed jiksbu il-miri mixtieqa. L-istatistika pubblikata mill-NSO illum ikkonfermat illi il-miżuri li ħal-Gvern matul dawn l-aħħar xhur kienu ta' suċċess. Hekk kif l-ammont ta' pagi mħallsa lil Maltin u l-Għawċin baqa' fl-istess livell tas-sena l-oħra. Dan jikkonferma li minkejja l-isfidi tal-pandemija, il-Gvern irnexxielu b'suċċess iżomm l-ħaddiema Maltin u Għawċin fix-xogħol biex bekk Malta wkoll għandha fost l-anqas rati ta' qatt meta mqabbla ma' pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea.